Bejn l-ewwel u 8 ta' April saru l-kampjonati Ewropej tal-weightlifting fi Split fil-Kroazja. Malta kienet rappreżentata minn Jasmin Zamit Stevens u Kieran Mifsud illi kompetew fil-kategorija ta' 63 kg għan-nisa u fil-kategorija 105 kg għall-irġiel rispettivament. Zamit Stevens hija l-ewwel atleta mara minn Malta illi qatt ipparteċipat f'dawn il-kampjonati tal-Ewropa. Zamit Stevens ġiet fis-7 pożizzjoni fil-grupp tagħha u fil-15 post fil-klassifika ġenerali. Zamit Stevens irnexxiela tikser rekord nazzjonali fir-refa snatch ta' 76 kg. Fil-clean and jerk bdiet brefa ta' 90 kg iżda ma rnexxielix ittemm iż-żewġ attentati ta' 93 kg. Kieran Mifsud, atleta ta' 17-il sena, ikkompeta fil-kategorija tal-105 kg. Għalkemm kien l-iżgħar atleta fil-grupp xorta irnexxielu jagħmel kompetizzjoni tajba fejn huwa rnexxielu jerfa' 127 kg fis-snatch u 160 kg fil-clean and jerk, għalhekk għalaq b'total ta' 287 kg. U rnexxielu wkoll jikser xejn anqas minn 11 il-rekord nazzjonali, 6 fil-kategorija taż-żgħażagħ u 5 fil-kategorija tal-kbar. U rnexxielu jikseb is-7 pożizzjoni fil-grupp kif ukoll it-23 pożizzjoni fil-klassifika finali. Din kienet l-ewwel kompetizzjoni kbira għal Mifsud wara nuqqas minħabba illi kien imweġġa. Jasmin Caruana, President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Weightlifting, f'dawn il-kampjonati kien magħżul bħala membru tal-ġurija fil-waqt li Stephen Borg kien ukoll min-naħa tiegħu magħżul bħala uffiċjal tekniku.